Interessi u investimenti. Umwassal bil-kollaborazzjoni ta' Bank of Valletta. Sinju, semmikun għakum għal-program jħor Interessi u Investimenti, program li huwa twil 25 minuta fej passwalt u għadin diskutu fejn jitħol l-interess u l-investiment. Illum mi għaj fi studio għandi l-Edward Edward Grek. Edward huwa impiegat f'bank lokali. Edward, miegħek illum se nkunu qegħdin niddiskutu fuq naħseb l-iktar loan rikjest min-nies, mill-individwu, mill-kopji li huwa l-home loan. X'tip ta' self għall-finanzjarjamenti ta' djar propju huwa l-home loan jipprovdu l-Banek Maltin. Tajjeb, li ħanamlu ħan nitkellmu il-domanda li jkun hemm għal kull tip u segment li jeżisti biex jisselfu għad-dar. Bla dubju l-iktar wieħed li palissa huwa rikjest huwa dak li jsellef għad-dar għall-ewwel darba. F'Malta hija fenomenu li ħafna min-nies ikunu owners tad-dar tagħhom. Fil-fatt Malta hija meqjusa waħda mill-iktar pajjiżi fl-Ewropa li id-djaqaw li il-nies ikunu owners ta' djarhom. Jiġifieri ma jkunux ma jkrux iktar ikun hemm minn ovvjament. Jieħdu l-lown imma mhux ikun qegħdin jikru ġi fl-aħħar mill-aħħar proprjetà ħassir tagħhom. U aħna ġu klassifikati r-raba'. Ir-raba' l-ħames wieħed mill-ewwel. Kull ma jgħadduna ġifieri l-Eastern Countries li meta kienu ovvjament kienu fi żmien il-komuniżmu, ħafna mill-gvernijiet kienu tagħhom il-postijiet, allura hemmhekk hemm rata għolja sew. Morru għall-first timer. First timer jista' jkun dak li huwa individwu, xebba jew ġuvni, għandek il-kopji li ovvjament l-iktar li konna minnhom huwa għandna wkoll il-fenomenu ġdid tal-komunjoni l-Unjoni Ċivili fejn għandek istituzzjoni ġdida llum nistgħu nselfu wkoll dak ir-rikjest. Bħala first time buyer, inti n-nies jibdew ovvjament ikollhom id-domanda u jridu jmur jgħixu fid-djar. X'inhu il-proċess Edward? Iktar minn xejn, wieħed forsi jistaqsi x'inhu l-proċess hawn minn jgħidlek jiena mhux samur nissellef għax ma naqlax paga biżejjed. Jekk jew inkella forsi kellu xi problemi fil-passat li jaħseb qed itapnulu l-futur tiegħu. X'inhu l-proċess? Bniedem irid imur jisellef, kif ħan ikkoraġuh biex imur jagħmel dan? Mela, aħna kont sa nipprova nispjega l-prodott, il-prodott huwa iddiżenjat appuntu għal dak li tixi dar l-ewwel darba u allura hemmhekk ikun hemm ċertu inċentivi fejn irid imorru. Per eżempju, l-ewwel ħaġa li nħeġġu tajjeb huwa l-telespettaturi tagħna li qegħdin waslu biex jagħmlu dal-pass, l-ewwel ħaġa li jmorru jibdew jagħmlu xi tip ta' tfaddil. Għaliex? Kemm mill-lat ta' konvenju, kemm mill-naħa tal-banek normalment jitolbu mhux inqas minn 10% depositu u jkunu rridu juħorġu huma. Allura jekk 10% tal-valur tal-proprjetà. Jekk nieħdu eżempju average house ta' 1000, per eżempju, iridu jkunu fadlu dawn sal-kuntratt 10,000 biex ikun jistgħu jagħtu id-depositu u aħna inqisuh bħala biżejjed tajjeb biex inti kont tista' tieħulhom. Dak huwa l-ewwel rikjesta li jkollok bżonn. It-tieni ovvjament jekk inti ovvjament meta jkun qed taħdem fl-impjieg ħafna drabi jkollok kont miftuħ il-bank. U dan jitħeġġu milli meta ikun għażhom żgħażagħ studenti il-banek jiftuħlhom il-kontijiet tajjeb mod ta' tru skemi li jkunaw u hemmhekk ikun hemm l-ewwel tendenza tan-nies li jibdew fadlu. Eħna inħajru ħafna t-tifdil. Ukoll jekk jinnexxielhom meta jkunu għadhom żgħar ukoll japplikaw għall-insurance dik tiswilhom tajjeb fil-futur għaliex meta inti tieħu insurance meta tkun għadek żgħir wan tkun qed tfaddal u tu tkun qed tagħmilha fl-iktar żmien vantaġġuż meta inti għadek fl-iktar saħħa u ovvjament il-premium ikun inqas. Aħna qegħdin nitkellmu bħala insurance qegħdin nitkellmu life insurance. Life insurance. Tajjeb issa mbagħad bħala rikjesta mbagħad prinċipali xi tkun normalment ikunu job tajjeb fejn għandek income regolari diħel tajjeb illum ovvjament iktar jekk ikun job indefinit il-banek iħossom iktar komdi jiselfu nies li huma jobs li huma fil-post biex niftehmu imma llum għandna fenomenu wkoll ġdid ta' jobs li huma definiti. Hemmhekk ukoll inselfu imma mbagħad ċertu affarijiet ngħidu restrizzjonijiet x'tip ta' job, eċetera. L-inkam ta' żewġ persuni jew tal-persuna waħda irid ikun biżejjed li ikun hemm
l-income ikun biżejjed biex inti tkun tista' taffordja llum. U aħna bħala regola x'nagħmlu. Aħna il-pagament ma jkunx irid jaqbeż kemm jista' jkun il 25% jew 30% skont liema bracket tal-paga taqa. Jekk inti ovvjament taqla paga inqas minn 20,000 hemmhekk nipprovaw li iktar minn kwart tal-paga ma jkunx dedikat biex niftehmu għallu biex inti tkun tista' tgħix il-ħajja tiegħek normali. Din kienet waħda mill-iktar naħseb li l-Banek Maltin kienu resilienti ħafna liha li kienu strikt ħafna meta jagħtu l-loans. Għaliex qed ngħidlek għax appunt waħda mill-iktar kriżijiet li faqgħet fi żmien 6-7 snin ilu propju bdiet mid-djar. Jiġifieri meta nies bdew jisselfu iktar milli jfilħu. Il-Banek Barranin, mhux għal-Malta qed ngħidha, jiġifieri Banek Barranin kienu jisselfu iktar milli jaffordja u onħol qoddak dil-problema għalhom mbagħad kellha l-effetti li kellha. Mbagħad bħala dokumentazzjoni l-klijent li jkun għall-ewwel darba li qed jixtri d-dar ikollu ġifieri bżonn ovvjament ID card biex japplika, tajjeb ikollu kif qed ngħid job fiss, job tajjeb li għandu income regolari. Ninsistu li jekk jista' jkun il-paga tkun tidħol il-bank biex ikun hemm iktar kontrolli u jkun jista' jitħallas il-pagament. U mbagħad ovvjament aħna ngħidulu x'għandek bżonn iktar qudiem bħala kondizzjonijiet ta' insurances. Issa normalment kif imur dal-proċess? Dal-proċess ikun billi l-ewwel darba il-koppja jew l-individwi li jiġu japproċjawna jiġu jsaqsuna kemm jistgħu jisselfu. Tajjeb, għaliex hu ovvja kulħadd jixtieq imur ikollu l-isbaħ dream ta' ħajtu u jmur ifittex proprjetà li ovvjament ma taffordja ma tkunx timmit jar repayment tiegħu biex niftehmu. Allura il-proċess kif ikun ħafna drabi huma jiġu l-klijenti jmorru fil-branċis tal-Banek kollha Malti u lilhom jtuhom indikazzjoni kemm jistgħu jisselfu. Hemmhekk minn hemm imbagħad imorru ovvjament mal-aġenti mal-nies li jmorru jaraw l-proprjetà u jiddeċidu li għajx il-proprjetà partikolari. Hawnhekk importanti ħafna li kemm jista' jkun kmieni ikunu għażlu perit u nutar tagħhom. Għaliex inti meta tixtri proprjetà u din hija ovvjament l-ikbar investiment ta' ħajtek, wieħed irid ikun kawt u jagħmel il-homework tiegħu tajjeb. Illum għandna ħafna għajnuna, speċjalment mod fil-banek, illum huma obbligati li jagħtuk set ta' brochures li jispjegaw lek il-proċess biċċa, tajjeb bħalli inti ovvjament tkun gwidat kif għandek timxi fil-proċess issa li jiġri u dan. Ovvjament sibt id-dar ġejt għandna, l-ewwel qed ngħidlek biex niftehmu kemm tista' tissellem. U bata ġejt għandna. U ovvjament hemmhekk ħanamlu l-applikazzjoni. Meta sir l-applikazzjoni jkollok bżonn il-konvenju li tkun għandek iffirmajt, x'inhu l-konvenju? L-konvenju huwa il-ftehim bej sit u l-bej jieħu x-xerrej fejn inti jitrabtu li ħajbijaw u jixtru il-proprjetà msemmija bil-prezzijiet eċetera. Dak id-dokument huwa diġà dokument legali li ovvjament jiġi reġistrat fil-Capital Gains Tax ta' Malta. Dak id-dokument ukoll konna bżonn kopja tiegħu fejn hu miegħu flimkien mal-payslips tiegħek, flimkien mal-FS3 tiegħek u fil-każ ta' nies li huma individwi jaħdmu self-employed, il-proof of loss jew il-karta tat-taxxa tagħhom jiġbulna l-bank u jaraw u hemmhekk tibda l-proċess tal-applikazzjoni propja. Hemmhekk isiru diversi mistoqsijiet ta' il-mod kif qed tgħix il-kuntratt nispjegaw lek l-affarijiet l-interessi u fost l-affarijiet li nsaqsu huma polza ta' assigurazzjoni tal-ħajja u polza ta' assigurazzjoni tal-binja. Issa, meta fil-bidu semmetilkom li importanti li bniedem at a very early stage, meta jkun għandu żgħir jagħmel life insurance, disa tkun kważi tista' tgħid l-ista gwadan u jista' juża iktar tard meta jiġi għall-istat. Edward, trid tistaqsik, l-ewwel attenti l-importanti li bniedem meta jkun qed jiġi applika li jkollu job fiss li jkun qed irendi mbagħad biex ikun jista' jħallas il-repayment loan. Jiġi konsiderat ukoll inti jiġri kollok nies fejn jixtiequ jixtru dar li tiswa 1,000, biss l-ammont ta' flus li jkun qed jaqla' mill-ġob fiss ma jkunx biżjed għalih li l-bank ikun jista' jiselfu għad-dar tal-ħolm tiegħu dak il-ħin. Tajjeb. Jekk ikun qed jaħdem part-time, tajjeb li ovvjament huwa part-time reġistrat, jiġi konsiderat mal-kumplament tal-paga ġifieri dan li tsej, da biex nagħtu ċifra, qed jaqla' 1,000 euro fix-xahar. Minn ġob fiss imma mbagħad jaqla' 300 euro oħra milli huwa part-time, allura dat totali jaqla' 1,300.
li seti kas da kitlet mit-teuro i waslu għal-ħolm tad-dar tiegħu. Mela, ħamur għattini u koll prodott li għanna u koll. Għan fil-fat mek nista niftaw fuq żewġ prodotti oħra. Mela, iva, l-lum u speċjalment dis-sena, ta' min isemmi li kien hemm domanda kbira fejn jitlu first time buyers. Tajjeb, ġifieri bl-inċentiva li ovvjament il-gvern introduċa li ta' inċentiva li dak li tit jakkwista l-proprjetà għall-ewwel darba, frankalu pratikament il-bolol kollha. U l-bolol għall-lon ta' 150,000 pratikament ġietu mingħajr bolol li fl-ispejjeż tan-nutar. Issa, ħafna min-nies dawn bejn forsi qabdet diversi koppji u individwu by surprise meta l-gvern ħabbar dil-miżura iktar tard iktar kmieni dis-sena. Allura kien hemm dak ir-rax li ma kienx hemm tfaddil biżejjed biex jaslu għal dak l-10%. U allura kien hemm żewġ options. Kif qed tgħid, l-ewwel option li hija iktar faċli għalina huma dawk iż-żewġ persuni, dak il-persuna li aħna naħsbu li jista' jimxu iktar fil-karriera tagħhom. Għandna prodotti fejn aħna naddiċipawlu l-inkam pereżempju xi jkun sentejt l-isin oħra. Ikun dak it-tip ta' jobs imma li fejn inti tista' tara karriera tipprogressa. Hemmhekk wieħed jista' forsi anke jaqbos il-parametri tal-income mal-payment tiegħu għaliex aħna kuna qed nantiċipaw li erba' snin oħra da jkun se forja iktar ħafna ħjar. Ukoll għandna prodotti oħra, prodotti oħra li palissa huma ħafna fis-suq huma fejn il-ġenituri qed jgħinu lit-tfal. U hawnhekk għandna fenomenu aħna ieħor Malta fejn il-ġenituri jagħmlu kollox biex l-tfal jarawhom fl-istat tagħhom. Tajjeb, u hemmhekk naraw ħafna nies qed jgħinu lit-tfal billi jgħinuhom fid-deposit, tajjeb, pratikolament fid-deposit, u forsi anke jgħinuhom anke iktar mid-deposit. U hemmhekk il-banek jistgħu jiselfu bl-għajnuna tal-ġenituri. Issa, l-għajnuna tal-ġenituri tista' tkun b'żewġ modi. Jista' jkun dak il-ġenitur li jagħmilu tajjeb biex il-pagament li jkun daqsxejn ogħli jista' f'każu majda u ma jwassalx ikun jista' jgħinu jista' l-bank jaqafu. U hemmhekk l-assistenza tkun jekk il-payment ikun daqsxejn ogħli mal-pagat jew li jkollu. U mbagħad għandek oħrajn li xi kultant ma jkunux lesti biex li għandhom id-depositu jew id-depositu kollu. U hemmhekk il-ġenituri jista' jkun mhux bil-forsi jagħtuhom il-flus, imma jagħmlu lhom tajjeb xi investimenti li jkollhom qegħdin ma' banek, ma' government stocks, ma' xi investimenti liquidi. Li u l-banek hemmhekk ikun jistgħu jiselfu iktar minn 90% li s'issa kienet l-iktar qisu bracket partikolari li jislef. U allura hemmhekk il-first time buyer fetaħ fuq żewġ erja oħra. Dak li jrid jisselef iktar minn 90% u hemmhekk fejn il-ġenituri jgħinu u għandna dak li naraw il-futur tiegħu jikber. Tajjeb. Issa jista' mbagħad imorru għall-prodott ieħor li llum ukoll qed naraw żieda fiha. Ta' x'inhu? Jiġifieri meta inti għandek dak il-persuna fejn kien jgħix ġo appartament, ġo lokaleta u jrid jupgradeja. Tajjeb. Għalkemm dal-aħħar rajna wkoll bidla qisu fit-tejst tan-nies. Fejn ħafna min-nies qed imorru għal mill-ewwel dar li jishom s-servjom iktar. Ħadibqa, li huwa raġunament tajjeb, jiġi li ssib min jgħidlek, jien niftakar iżmi fejlek u jiwa sa nixtri da one bedroom flat. Imma mbagħad ta' fint isek tkun qed tara nsejħulu aħna sal-punta ta' mnieħrek. Ekku, imma ovvjament inti trid iżżomm saħajk mal-art għaliex inti ovvjament kulħadd jixtri l-isbaħ dar, imma llum, pereżempju, għandek dak in-nies li flok it-two bedroom jippreferu three bedroom apartment, jew flok l-apartment imorru għal mezzanett, jew flok mezzanett imorru għal terrace house, skont il-budget u l-inkam li jkollhom. Tajjeb, u hemmhekk jidħol dak li ngħidulu is-second time buyer. Tajjeb, fejn inti għandek nies li ħajmuvjaw allura dawk in-nies li kienu xtraw fil-passat li ħajbjaw il-post tagħhom jew addirittura jżomuh ukoll u jmuvjaw għall-post ieħor. Issa jew biex imorru residenza u jew anke għall-village għall-tura. Tajjeb jiġifieri Malta għandna ħafna nies li pereżempju jixtru tieni dar tagħhom Għawdex, Marsa Skala, Bu Ġibba, Ferjes bħal. Summer residence nsejħulha. Ekku, ġifieri u hemmhekk il-banek ukoll jgħinu b'mod normali. Tajjeb. Dal-aħħar ukoll dis-sena partikolarment rajna diversi banek joffru inċentivi anke f'interessi.
għanna rati jibdu mill 1.99 għal periodu ta' żmien, tajjeb, u għandek fixed rates ta' 2.4, 2.5, 3.1, hemm diversi rati li huma fissi għal ċertu żmien ta' sena, għal ċertu żmien u mbagħad jerġgħu jew ftit. Edward, ħanaddu għal moment ta' pubbliċità, nerġgħu nirritornaw lura nkomplu din id-diskussjoni tant interessanti bla dubju għal telespettaturi tagħna b'qgħu magħna lura l-iktar diskussjoni rigward il-home loan. Qed taħseb biex tibda n-negozju ġdid tiegħek? Permezz tal-BOV Start Plus l-aċċess għal finanzjament sar aktar faċli. BOV Start Plus joffrilek finanzjament brata ta' imax vantaġġuża, kundizzjonijiet favorevoli u għajnuna professjonali għan-negozju tiegħek. Kellimna llum għal aktar informazzjoni. BOV Start Plus. Investi fin-negozju tiegħek illum. Terminu kundizzjonijiet japplikabbli. BOV Start Plus jibbenefika minn garanzija maħruġa taħt il-programm għall-kompetittività u l-innovazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Bank of Valletta. Impen, lejn is-suċċess tiegħek. One day, two people, everlasting memories, simply perfect. Manorino Caterers, a wedding beyond expectations. Win a 2,000 euro shopping spree thanks to Manorino. Lura maħna fil-studio, smija ju kol fil-studio Edward Grek. Edward, konna għadin nitkelmu fuq il-second time bajer qabel ma morna reklami. Ekku, kif kontet najt, mela, għandek dak l-individu li jew għet jishtirtini dar pala rezidenza tiegħu, għaw pala villeġġatur tiegħu, jew addirittur qed jimmuvja minn dar għall-oħra. U hemmhekk ukoll pakketti partikolari li huma llum vantaġġuża ħafna fejn wieħed jista' wkoll jisellef. Pratikament l-istess dokumentazzjoni konna bżonn qed naraw l-istess parametri li jara fil-first time buyer bid-differenza li ħafna drabi dik il-parti f'dawk il-loans ikun hemm l-ammont ikun iktar. Għaliex għal ovvjament ħafna drabi ma tkunx tħall fil-first isek fl-ewwel dawk l-appartamenti ta' tal-mittelf jew ftit iktar u hemm imbagħad immur jaffordja għal daqsxejn ammont ikbar. L-loans oħra li jeżistu huma mbagħad għal dawk in-nies li huma diġà jgħixu f'dar. Min per eżempju irid jirranġa d-dar tiegħu. Jien proprju kont se saqsik meta inti qed tissellef għall-ewwel darba first time buyer, second time buyer, sa fejna fin hemm inċentiv ukoll li l-bank jgħinek isma' mhux biss biex tixtri l-proprjetà imma anke biex tiffinixja l-proprjetà tiegħek. Jif jekk inti l-estate ikun hemm addizzjonali tista' jkun hemm parti mill-lawn li inti il-bank iselfek biex mhux tħall tismorha xtrajt il-proprjetà mesa xorta ta' ġebel u saqaf. Imma jgħinek jassistik biex inti tkun tista' tmur tabita f'din id-dar. Mela, jekk imur daqsxejn lura, kemm fil-first time buyer, fil-second time buyer, l-individu jista' jixtri d-dar dal-mod. Jista' jixtri plot, jħollhom biex jibniha, jħollhom biex jifinixja, u d-darritura wkoll jagħmel l-amar. Issa, l-nies li individu jieħdu, li l-koppji jieħdu plot illum naqset ħafna, tajjeb l-iktar domanda li jkollna ħafna drabi huma proprjetà li jew hija shell form jew hija finished. U l-lum żdied ħafna iktar il-finished. Jiġifieri llum minħabba li hemm ċertu impenn biex inti ovvjament il-proprjetà wkoll ħadd bil-ħajja maġla li għandna, in-nies ikunu jridu lesti u jitlu fih. Tajjeb, issa jeżisti ma wkoll daħed daw illum li aħna nsejlhom for construction or for completion, fejn pratikament il-lawn tkun bbażata fuq stima li jagħti l-perit fuq xogħol li jkun fadal biex isir, tajjeb, nimxu ovvjament wara li jkun il-perit iddiskuta mal-klijenti, ikun qed jagħtihom bejbet wara indikazzjoni kemm għandhom bżonn biex ikun jistgħu jirranġaw. Din ukoll strateġija stiża għal xi ħadd li għandu d-dar li forsi ilu dak l-10 snin 20 sena jgħix fuqha u jrid jagħmel refurbishing. Tajjeb u hemmhekk ukoll hemm loans li aħna nsejħulhom home improvement. Tajjeb fejn ukoll brati huma kompetittivi ukoll bħalmuma żewġ pakketti li semmejt fil-bidu ukoll wieħed jista' jisseleb biex jirranġa d-dar. Tajjeb illum id-djar kif taf inti t-tejs jinbidlu u ovvjament in-nies ibidlu t-tejs tagħhom ukoll. In-needs tan-nies jinbidlu wkoll meta jkollok tifel jew tfal żgħar jkollok bżonn żewġ mumma ta' sodod meta jikbru forsi inti ma jkollok bżonn iktar koborek, trid il-living room jikbar.
eccetera, eccetera. Ġviri, emmek ukoll il-banek għandhom pakketti partikolari fejn ukoll jisselfu għal x'ismu. Imbagħad l-aħħar pakket li għalkemm mhuwiex as such huwa home loan imma nillankjaw ħafna mal-home loan huwa dak li jgħunu għall-furniture. Għandna pakketti ukoll partikolari b'vantaġġi iktar milli jkun hemm f'loan tal-personal loan li jittieħed ħafna drabi ma' home loan, tajjeb biex inti kif qed inti fil-bidu wieħed jgħin il-persuna jidħol jissettilja ġodda tiegħu. Edwin, jiena xtrajt proprjetà u llum sfortunatament tagħu min jaħseb għajlek u iva jiena xtrajt il-proprjetà u m'għandix bżonn il-garax. Imma llum għal kull familja ta' tlieta u sitt karozzi toroq ippakjati għal ħajbierek. Jiena sibt garax u nixtieq nieħu lowm biss wasalt fil-limitu mal-bank tiegħi li sellift issellift kollox. Il-bank jgħid l-ismu jiena dan il-massimu nistantik. Impossibilità li dak li jkun miegħek sab garax u jixtri da garax li jasal li jsellef mill-bank? Mela, ovvjament, meta inti l-aħjar żmien li tixtri garax preferibilment ikun meta tixtri proprjetà. One, ovvjament, tollejt il-valur tal-proprjetà mill-ewwel għaliex inti għandek fejn tipparkaw u l-problema solvut inti sewwa. Imma jista' wkoll jiġi dak il-persuna li ma jkunx isib il-garax mill-ewwel u kif taf inti kulħadd minn beda fil-ħajja il-paga tkun limitata u mbagħad forsi 5 years down the line ikun lu paga iktar issa jaffordja. Normalment dawk it-tip ta' nies jiġu ġifieri li huma stess iħossuhom li jista' jaffordjawh u jistgħu jaffordjaw payment ieħor. Sakemm il-garax ikun fil-viċinanza tad-dar, tajjeb pratikament ir-rati li hemm li jeżistu fil-home loans ikunu mhux il-bogħod ħafna biex nagħtu l-garax. Tajjeb, ovvjament nillimitaw garaxxijiet li jkunu għall-użu personali, tajjeb, użu privat, mhux ovvjament għall-garaxxijiet li jintużaw għall-lodda u għal xi industrija, eċetera, eċetera. Ġifieri hemmhekk qed niskludihom. Hemmhekk imbagħad jekk il-persuna jrid biex ixi garax għal negozju jiġi kummerzjali. Ma ġifieri iva, ikonna nies li pereżempju l-ewwel jixu l-appartament u mbagħad ħossuhom qegħdin settiljaw għamilhom l-amwar forsi żewġu u waslu biex ixtru l-garax tagħhom. Imma l-parir tiegħi huwa jekk jista' jkun tixih mill-ewwel meta jkollok. Edward, bniedem irid jixtri post mhux biex imur jabita fih, imma litteralment biex jikrih. Ekk, issa. Mela, dal-aħħar daw domanda kbira ta' ovvjament ħafna ħaddiema speċjalment barranin li qed jiġu Malta biex jaħdmu, ovvjament dawn jġibu ċertu domanda ta' housing u ta' fejn jmur joqogħdu. Ferjes iktar minn oħra, ovvjament hemm lok fejn wieħed jixtri allura biex jikri. U r-ritern li jkun hemm fuq il-kerja llum qiegħed mod attraenti li inti ovvjament tħajja lin-nies li minnu stabbiliti, lo ħafna drabi jkunu nies li jkunu stabiliti, għandhom xi ftit ta' deposit diġà lest biex jkunu jistgħu jinvestu. Dak inwaqgħu taħt investment biss ma jkunx business per se, jkun x'imkien fin-nofs. Aħna hemm jeżistu wkoll loans mill-banek Maltin li fihom li jkun qed jagħti loan ta' mhux iktar darba minn 75%. Ġifieri hemmhekk l-investitur, f'dak każ ikun l-investitur irid joħroġ 25% mill-valur tal-proprjetà. Issa meta nagħtu loans fuq dawn it-tip ta' proprjetà nagħtu każ ħafna location, tajjeb għax ovvjament il-location tagħmel differenza kbira kemm fid-domanda għall-proprjetà u kemm fl-ammont tal-kera li jaqbad wieħed. Edward, proprju punt interessanti u dana kont se nistaqsijilek id-domanda ma ġiet qabel u allura ħanidħol mal-ewwel fiha. Jiena mort nara post, dejjem qed ngħid jiena mhux jiena qed insemmi l-persuna l-individwu. Mort nara post nagħmlu mod ġo raħal u dan xi ħadd jiena qed jitlobni 200,000 għalih. Met il-bank qed jinvestiga jekkux jiswa 200,000 dan il-post għal xiex jista' jkas li fl-aħħar mill-aħħar dan il-bniedem mhux qed jinduna li qed jixtri proprjetà fejn forsi għandek l-arar jew inkella f'post mhux daqshekk le ma jiswix dak l-ammont ta' flus, il-bank jinvestiga l-proprjetà. Mela, il-banek jinsistu għalhekk fil-bidu semmejt kemm importanti li at a very early stage il-klient jidentifika notar u perit. It-tnejn li huma importanti. U sa nisemmihom biċċa biċċa. L-ewwel nirrispondi mistoqsija tiegħek. Il-perit
kif se jkun ikun il-perit mhux il-perit tal-proġett proprju, ħalli ju jkun ma jkollux konflitti ta' interessi. Jiġifieri biex nispjegaw aħjar, mhux il-perit li jkun qabad is-sit li bena, imma perit individwu jekk jista' dejjem ikun. Għax inti dak huwa l-perit li ħajja tilpari lilek bħala klijent, bħala l-klijent, u ma ninsewx li di ħafna drabi tkun l-investiment ta' ħajtek. Issa, iva, il-banek jagħtu każ, jiġifieri meta inti l-argument jiġi jgħidlek proprjetà tiswa nofs miljun ġuraħal u jkun meżanet, tinduna li se jmur fl-estrem. Tinduna li ovvjament inti bl-esperjenza li jkollok tinduna anke minn desk ħa biex niftehmu li dik il-valur ma tiswix. Eh, u għandna il-front lines kollha tal-banek hemm ċertu knowledge tajjeb, jiġifieri u saj ħajru u saj jgħajdi hawnhom tajjeb. Biss u anke jekk ma jdaħlux aġenti jew kun qed jixtru dirett huma, huma jkunu ħafna drabi jkunu għamlu homeworks. Illum, pereżempju, waħda mill-intaqgħu magħha huma kemm in-nies jitkellmu bejniethom, kemm ikunu informati ħafna drabi, dejjem ovvjament tkun xi ħaġa ġdida għalihom, għaliex meta tkun qed titħob dal-investiment da mhux tagħmlu kuljum. Imma normalment eħ u nagħtu pariri, jiġifieri ġieli jiġri rridu l isma. Wan jista' jkun ma jwassalx għalih il-but tiegħu. U tinni nista' jgħidulu isma' mur għar iktar proprjetà naraw. U hawnhekk iddaħħalni fi problem oħra li nixtieq nsemmi. Il-proprjetà kemm importanti li tkun MEPA compliant. Tajjeb. Kif ħajkun jaf il-bniedem? Kif ħajkun jaf? Mela, għalhekk appuntu qabdu l-perit biex jagħmel ir-riċerka. Ir-riċerka tal-. Riċerka. Issa l-gvern, diversi gvernijiet kienu daħlu anke skemi fejn ċertu proprjetà li jkollha xi infringement żgħir, tajjeb, normalment ħafna drabi jkun jew fil-bitħa, jew ix-xaft, jew l-għoli tal-bini. Hemmhekk il-gvern kien ta' qisu amnestija għaw fejn inti tista' tapplika mal-MEPA u dak il-proprjetà għalmenu ma tiġix illegali. Tajjeb, imma kemm importanti li l-proprjetà li jkun qed jixtri l-individwu tkun legali mill-lat ta' pjanar. U koll ti tkun ukoll legali mill-lat ta' legali, ġifieri minnaħa tal-avukatu tan-notar. Kemm importanti li n-notar ikun tal-fiduċja tal-klijent biex hu jkun qed jagħmilhom ir-riċerki dak kollu li hemm bżonn biex jaraw li l-proprjetà tkun il-vera ta' min qed ibieħlek u ma jkolli xi xkiel ta' xi legal defect jew jista' jkun minn dawn l-affarijiet. Jiġifieri iva, nagħtu parir noqogħdu attenti. Il-banek kollu jgħu attenti. Biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm midħil fuq l-intermedjarji li jkunu. Għaliex inti ovvjament ma tiġ tajt il-klijent tixtri din għax forsi ħabib ta' dak mhux ħabib ta' ieħor, aħna nagħtu parir biss fejn il-bank ma jkunx kuntent meta jkollu l-valuation tal-proprjetà li hija skont il-MEPA permit. Edward, wasalna fl-aħħar ħinijiet, fl-aħħar ftit minuti, id-domanda tiegħi lilek hija inti żgur li diġà tiffaċċja ruħek ma bosta problemi u ma n-nies li jiġu hemmhekk il-bank. Il-parir tiegħek isma' meta wieħed qed imur jixtri l-proprjetà, meta wieħed qed imur jara l-proprjetà, meta wieħed ħajġi jissellef. X'inhu l-parir tiegħek biex dak li jkun? La jingidem jixtri l-proprjetà li hija ġusta u jixtri l-proprjetà li hija kif għadna kif semmejna MEPA compliant. Mela, biex niġbor kollox daqqa, klijent l-ewwel il-proċess li għandu jagħmel ħafna drabi u li l-ewwel imur il-bank biex jara kemm jista' jisellef, minn hemm irid jibda, ħalli mill-ewwel ikun fuq guidelines tajba. It-tieni jara li jkollu perit u notar li huma tal-fiduċja tiegħu biex jituh il-pariri neċessarji, tajjeb, u ma jagħmilx ħażin li ovvjament imur ma nies forsi li diġadhom minn din l-istorja ħajjuh opinjoni. Imur jara proprjetà iktar ma' waħda, ħalli hu jkollu jkun anke qed jittesti għall-market, tajjeb, ovvjament mbagħad il-requisiti li konna bżonn mill-banek u għalli jkollok il-ġob tiegħek u jkollok income dieħel regolari, jekk ikun ġob li għandek li huwa ġob definit u fiss għandek iktar ċans li l-banek ħajselfuk. Importanti ħafna x msemmejta fil-bidu inti fil-bidu ma tantx semmejja. Kemm importazzjoni li nibżgħu għar-reputazzjoni tagħna. Tajjeb, mela, l-ewwel ħaġa ħafna drabi meta tkun għadna żgħażagħ immorru għall-credit card, immorru għall-personal loans, ma nistgħux ninjoraw li noperaw dawk il-prodotti tajbin. Għaliex fil-verità jekk inti ma tkunx provajt lilek innifsek u inti għandek it-track record tiegħek tajba, sadbati meta jiġi għall-lus. Jiġifieri importanti li wieħed irid jibża għal-kritto tiegħu finanzjarju
għax adapetada isibu mawiċu u ovvjament aħna nkunu nixtiqu li il-klienti ikunu dawk in-nies li fadlu, pjanaw, jafu xa jamlu u adapetada nistgħu wkoll ngħinhom iktar quddiem meta jkollhom it-tfal biex jissellfu t-tfal. Tkun iktar easy fil-bżonn. Eżatt, jiġifieri u aħna dak it-tip ta' relazzjoni li nipprovaw il-banek Maltin nibnu mal-klienti ta'.